L-Aħwa De Giorgio li jinsabu akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia appellaw mid-deċiżjoni tal-imħallef kontra t-talba tagħhom biex jipposponu il-ġuri li kellu jibda din il-ġimgħa. George De Giorgio u ħuħ Alfred De Giorgio iridu li l-Qorti Kostituzzjonali tipposponi il-ġuri u qed isostnu li l-avukati tal-għajnuna legali tagħhom ma kellhomx żmien biżżejjed biex jippreparaw id-diviża tagħhom. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-imħallef Audrey Demiku li ċaħdet it-talba tal-Aħwa De Giorgio għal miżura interim biex issospendi il-ġuri u ordnatilhom biex iħallsu l-ispejjeż brabta mat-talba illi għamlu. L-imħallef iżda iddiferixxa il-kawża kostituzzjonali li għamlu huma għal Novembru biex tisma' l-evidenza tagħhom. L-avukat tal-għajnuna legali Joseph Bonnici li qed jirrappreżenta l-Aħwa De Giorgio fil-kawża kostituzzjonali sostna li sakemm is-sentenza li tiċħad miżura provviżorja ma titħassarx, l-unika garanzija li tista' tingħata hi li drittijiet fundamentali tal-appellanti jinkisru b'mod irrimedjabbli. L-Aħwa De Giorgio qed jirargumentaw li ma kellhomx ħin biżżejjed biex iżibu avukati tal-għażla tagħhom u ġew assenjati avukati tal-għajnuna legali kontra x-xewqa tagħhom. L-Aħwa spiċċaw mingħajr avukat wara li fawissu li għadda William Kuxkiri iddeċida li ma jkomplix jidher għalihom. L-akkużat qed isostnu wkoll id-dritt tagħhom għal proċess ġust jista' jiġi kompromess minħabba li ġurati potenzjali ilhom esposti għal pubbliċità dwar il-każ għal dawn l-aħħar 5 snin. L-avukat tal-għajnuna legali Joseph Bonnici qed irrappreżenta lill-Aħwa fil-proċeduri kostituzzjonali. L-avukati Karina Camilleri Testa u Maurizio Cordina qed jidhru l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat rispettivament. F'isem il-familja Caruana Galizia qed jidhru l-avukati Teris Komodini Kakija, Jason Azzoppardi u Yves Borg Costanzi.